nista' nikkonfermah illi hemm pjanijiet biex fil-kabinett tibda d-diskussjoni dwar l-emendi li ser nagħmlu fil-liġi. Ilna ħafna nitkellmu dwar dan is-suġġett. Meta kont avukat numru ta' snin ilu niftakar ħafna u ħafna każijiet ta' żgħażagħ fetatan li qed jistudjaw li sofrew l-umiljazzjoni, illi ikollhom għal ammont żgħir ta' cannabis jitresqu l-qorti, jirrinfaċċjaw proċeduri kriminali, l-inkwiet li kellhom il-ġenituri tagħhom. Jien ma nixtieqx nara li dan jibqa' iseħħ. Però mhux ħammorru f'xi deċiżjonijiet li huma min-naħa għal-oħra, jiġifieri mhux se mmorru f'estremitajiet. U allura dak li ser jiġi propost huwa tnedija ta' white paper se nkunu qegħdin nikkonsultaw mal-stakeholders kollha, però d-direzzjoni hija waħda ċara illi bħalissa għandna sitwazzjoni ta' depenalization sa' ammont ta' 3.5 grams. Qed nitkellmu fuq li l-ammont jiżdied ftit minn hekk u min ikun qiegħed fil-possess ta' dak l-ammont, jiġifieri tal-ammont miżjud minn dak li qed nitkellmu dwaru llum, ma jitressax quddiem il-Drugs Tribunal. U qed nitkellmu wkoll mbagħad dwar jekk ukoll kollok xi dritt li tkabbar numru ta' pjanti, numru ta' pjanti li mhux se jkun wieħed eċċessiv, imma nemmen li din hija triq. Ma jistax ikun inti jkollok żagħżugħ li jinqabad b'joint, jittieħed l-assa, jiġi arrestat, jiġi interrogat, jitressa quddiem it-tribunal jew quddiem il-qorti. Jien ma nemminx li dik hija triq il-qudiem. Però irridu nkunu responsabbli wkoll, jiġifieri mhux ngħidu minn estrema l ieħor, ma nemminx fl-estremitajiet imma nemmen fil-bilanċ. Imma ma nixtieqx, jien ma nemminx personalment ma nemminx illi ż-żgħażagħ tagħna għandhom jgħaddu minn dan il-martirju.